Fl-aħħar meta jum il-Kunsill Lokali Laburista ta' San Pawl il-Baħar wettaq xogħol mifrux fuq 23 qasam differenti. F'konferenza tal-aħbarijiet is-sindku Mario Salerno semma numru ta' inizjattivi biex tikber it-trasparenza fit-tmexxija tal-lokal, fosthom l-inizjattiva tal-live streaming tal-laqgħa tal-Kunsill u l-preżenza ta' rappreżentant tal-pubbliku waqt l-għoti ta' tenders. Saret ukoll ħidma f'loqsma tal-ambjent, kultura, edukazzjoni, turizmu, sports, proġetti tal-Unjoni Ewropea kif ukoll xogħol fuq it-toroq u fuq il-kosta fejn tranġa fost oħrajn il-Pont tal-Veċċja. Il-Kunsill ta' San Pawl il-Baħar għamel ukoll pressjoni fuq l-awtoritajiet biex ikunu indirizzati n-nuqqasijiet fit-trasport pubbliku waqt li qed isir appell lill-Ministeru tat-Turiżmu biex jagħti aktar attenzjoni żona permezz ta' aktar tindif u manutenzjoni. Maħna konna kapaċi li nifhmu aħna r-realtà u s-sitwazzjoni tal-lokalità fejn aħna rridu nindirizzaw aħna b'mod ħolistiku il-bżonnijiet soċjali, kulturali, ambjentali u finanzjarji. Hija realtà fejn wieħed ukoll irid jaħdem ħafna favur l-għaqda. Għaqda li hemm bżonn li f'din il-lokalità aħna nixprunawha u nkomplu nkabruha u dak huwa naħseb il-messaġġ li jiena nixtieq ngħaddi wkoll ir-residenti kollha illi aħna ma nħarsu lehom il-wiċċ ta' ħadd, però naħmu fl-interess tal-ġid komuni tal-lokalità u tan-nies kollha. Il-kelim ewlieni laburista għall-Gvern Lokali Stefan Buntempo ta' rendi kont dak li ħalliet il-maġġoranza nazzjonalista f'din il-lokalità. Semma kif il-Kunsill Lokali ġdid sab ma wiċċu bilanċ ta' 500,000 euro, spiża ta' 19,000 euro fis-sena kirja ta' uffiċini li mhumiex adekwati u spiża ta' kważi 1,9 milju euro f'toroq li suppost isiru mill-Gvern imma li daħal għalihom il-Kunsill. Buntempo qal li l-Kunsill Lokali l-ġdid diġa tefajnejh fuq biċċard fiċ-ċentru tal-lokalità fejn għamel talba lill-Gvern ċentrali biex tgħaddi għandu ħalli jutilizza bħal uffiċini tal-Kunsill. Indirizza wkoll il-konferenza Neville Gaffa, segretarju tal-Kumitat Laburista ta' San Pawl il-Baħar fejn saħaq li maġġoranza laburista qed twettaq dak li wiegħdet fl-aħħar elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Aktar trasparenza, xogħol fuq it-toroq, sigurtà, aqal fl-ambjent u fil-finanzi u fuq kollox li jkun weqreb tal-familji.